Studenti universitarji jiddikjaraw li jaqblu mad-deċiżjoni ta' Joseph Muscat dik li gvern ġdid irreġġa' lura żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa lill-Prim Ministru, Ministri u Segretarji Parlamentari. L-istudenti universitarji jgħidu li dawn huma flus li jistgħu jiġu investiti mod ieħor għal ġid tal-poplu. Ma jistax ikun ikollok min qed jaqla iktar minn ieħor ġestax qiegħed fil-gvernu. Tkun tajjeb għal equality tippromoti aktar f'Malta. Naqbel għax forsi nistgħu nużaw il-flus għax ħaġa oħra għat-toroq tagħna jew għall-iskejjel. Kieku jistgħu ma jieħduhomx ikunu imorx mkien ieħor il-flus x'imkien fejn jistgħu jaħdmu sew għalfejn. Studenti oħra esprimew nuqqas taqbil għad-deċiżjoni tal-Prim Ministru li qabad ukoll l-paga tiegħu u tan-nies tiegħu fil-kabinett. Fl-opinjoni tiegħi huwa unfair li għax inti membru tal-Parlament basta toqgħod tgħid li tifhem is-sofferenza tan-nies. Għalhekk naqbel li jkun hemm diskussjoni imminenti fuqha għaliex kif qatt saret forsi bl-għaġla u saret f'ħin ħażin.